Għal professur u lettur universitarju Andrew Azzopardi li tkun laburist ifisser li għandek livell ta' edukazzjoni baxxa. Waqt diskussjoni fuq il-podcast ta' Ricky Caruana, Azzopardi ddistingwa lil partitarji tal-Partit Laburista minn dawk nazzjonalisti. Qal li l-laburisti jaslu sa' livell inferjuri ta' edukazzjoni sa' sekondarja jew inqas, filwaqt li n-nazzjonalisti għandhom edukazzjoni terzjarja jew iżjed skontu. Saħansitra qal li l-laburisti jitkellmu b'mod differenti u li Ricky Caruana juża tali lingwaġġ li jagħmilha faċli għalihom biex jifhmuh. Qal li l-eks kap nazzjonalista Edifen Ekadami għalhekk ukoll kellu suċċess elettorali. Id-diskors ta' Azzopardi u wieħed identiku għal dak użat minn esponenti ewlenin tal-establishment nazzjonalista, fosthom l-avukat Andrew Borg Cardona, magħruf bħala il-Boċċa, u ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar. Il-nies laburisti u nies differenti. Għandek pereżempju għandek ħafna nies ħaddiema, għandek ħafna nies fil-istatistika turi mhux Andrew Azzopardi, meta inti jkun hemm is-surveys, juri biċ-ċar li n-nies li għandhom edukazzjoni primarja u sekondarja għandhom tendenza u l-isfel għandhom tendenza jkunu aktar viċini l-Labour Party. Tali reazzjoni minn silta tal-podcast ta' Ricky Caruana fuq il-mezzi soċjali ġabet mill-ewwel il-kundanni. Fosthom kiteb il-professur u ekonomista rispettat Philip von Brockdorf li qal li l-intellett mu monopolju ta' ħadd lanqas tal-aqwa akademiċi. Al kuntrarju ta' Andrew Azzopardi, von Brockdorf stqar li ħafna professuri fir-Renju Unit u pajjiżi oħrajn inkluż Malta ġejjin minn familji mill-klassi tal-ħaddiema. Kitba oħra kienet dik ta' Nigel Vella li qal li hu għandu edukazzjoni terzjarja u dejjem ivvota lil Partit Laburista, tenna wkoll li fl-istess ħin qatt ma ħass li kien aħjar jew differenti minn ħadd ieħor, sempliċiment għax studja fl-università.